Minkejja li ninsabu fis-sajf meta normalment it-traffiku jbatti xi ftit quddiem il-fatt li saru għad ta' proġetti fit-toroq Maltin, is-sitwazzjoni ta' traffiku għadha problema kbira. Daqqa li Westrid Vella f'isem laqda flimkien l-ambjent aħjar mal-Gazzetta The Malta Independent fejn qalet li proposti ta' Infrastructure Malta mhumiex qed joffru soluzzjoni ċara biex jittaffa traffiku. Westrid Vella kompli tgħid li Infrastructure Malta tinsab konxja li t-traffiku mhux qed jonqos iżda qed jażlu li jibqgħu imexxu bl-istess strateġija. Fil-fatt minkejja kollox huwa ċar li l-miljuni li ntefqu fuq il-flyovers u toroq ġodda ma solvew xejn għajr komplejna naraw żieda fil-karozzi fit-toroq Maltin. Semmiet il-fatt li t-trasport pubbliku b'xejn ma solva l-ebda problema li qed iġib it-traffiku miegħu u bekk ħeġġed biex verament naraw soluzzjonijiet alternattivi. Dan apparti li t-traffiku f'kull ħin tal-ġurnata qed iwassal problemi oħra fosthom l-emissjonijiet u problemi ta' saħħa. Mistoqsija dwar il-proposta tal-flyover tal-imsida, Vella qalet il-proposta preżentata mill-Kamra tal-Periti l-iktar waħda ideali hekk kif fil-waqt li toffri soluzzjoni għat-traffiku fiż-żona fl-istess waqt toffri żoni ħodor xi ħaġa li tant meħtieġa f'pajjiżna.